Il-kandidata laburista l-Parlament Ewropew Maria Sara Vella Gaffa iddikjarat li l-Labor jeħtieġ jiġġedded fid-dawl tal-messaġġ b'saħħtu li wassal il-poplu Malti Wawċi fl-aħħar elezzjonijiet permezz tal-vot tiegħu. Dan wara l-Labor tilef 10 kunsilli lokali u tilef siġġu fil-Parlament Ewropew. Jiena nemmen li t-tiġdid għandu jkun kemm fil-persuni voldi l-individwi partikolari li jmexxu l-Partit Laburista. Gaffa kienet qed tieħu sehem f'diskussjoni waqt il-programm Endrot Support RTK fejn minkejja li qalet li jeħtieġ tiġdid fil-Labor meta sfidata mill-avukat Franco Dobono biex tgħid min huma dawn il-persuni li għandhom jitilqu minn posthom ibaqgħet lura milli tagħti ismijiet. Min pereżempju? Irrelevanti. Jien qed ngħid f'dan l-istadju hemm bżonn jkun hemm il-kapi ġifieri. Le, Għajdilna min. Għalhekk infetti kien hemm ir-riżenja ta' Daniel Mikallef. U inti taħseb li Daniel Mikallef, id-nies ivvota fuq Daniel Mikallef. Le, m'għandux jaqsam imma naħseb kienet weġiba wkoll. U tajt ma tfutax fuq Daniel Mikallef. Vella Gaffa tagħti x'tifhem li Labor issa realizza li jeħtieġ li l-gvern jieħu direzzjoni differenti. Dan meta saftit ilu il-messaġġi minn Kastilja kienu kompletament l-oppost. Jiena naħseb li biex nimxu l-qudiem verità b'mod veru, irridu nibdew nibnu l-istrateġija kif ħanwiġbu dawk il-mistoqsijiet li għamilt inti Andrew. Għaliex jiena nemmen li jien li ltqajt man-nies il-ħin kollu kuljum, jiena nemmen li dawk huma l-weġġat tal-poplu. Għax kontu qed tagħmlu fil-gvern. Imma bil-rispett kollu, bil-rispett kollu, Franco ma tistax tgħidu li ma minna ma kenniex affarijiet li kienu importanti wkoll. Minix se ngħidlek hekk ċertament, imma qed titkellmu qiskom. Ħadkom tilejn fil-gvern issa. Il-Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar sin jappella l-Gvern Laburista sabiex minnu fih biddel id-direzzjoni tiegħu fejn saħansitra ppreżenta ta' proposti favur il-poplu. Proposti li l-Gvern warrabhom qabel biss ikkunsidrom. Fost dawn iħtieġa li jinbidel il-modell ekonomiku jissawru setturi ġodda. Robert Abela jażel li jibqa' jdeffes rasu fir-ramel minkejja li membri fih dan il-Partit Laburista stess ilhom żmien twil jappellaw lill-Prim Ministru għal ħtieġa ta' riveżjoni u tibdil fosthom il-Ministru tal-Finanzi innifsu Klajt Karwana.